Nistidinkom inqumu bil-wieqfa għall-innu Malti. Nagħtu bidu għal Miliet Flimkien 2016, il-ftuħ uffiċjali tal-kampanja Miliet Flimkien. F'nuqqas ta' l-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta, is-Sinjura Mary Louise Kolejro Preka, minħabba żjara statali tal-President tal-Kosovo, ma setax tingħaqad magħna llum, u għalhekk għandna fostna bi pjaċir lis-Sur Edgar Preka. U disa għat-tfal tal-iskola ċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles J. Xikluna u kon ċelebrata flimkien ma' Father Charles Mallija u Father Ruben Gawci. Kor, Prietka u Peġin tal-Miliet se jsiru minn St. John Antid Skola Primarja Gudja taħt id-direzzjoni ta' Miss Carmen Farrugia. Għandna wkoll l-Orkestra ta' University Junior College Msida taħt id-direzzjoni ta' Maestro Manuel Pirotta. It-talb tal-komunità se jsir minn Teja Mizzi Ħandaq Secondary, Jordan Chantar St. Nicholas Rabat, Ruslana Barbara St. Thomas More, Xandru Chantar minn San Luigi, Leon Bartolo St. Albert School. L-ewwel qari se jsir minn Naomi Gallia ta' St. Monica Gżira u s-salm responsorjali Nicole Saliba ta' St. Dorothy School Zebbuċ. Għall-offerti għandna lil Emilia Likari minn Our Lady of Immaculate Conception u Emily Bonnici minn Kirkop Primary. Inkantaw flimkien Mary's Boy Child. Angels
Isem tal-Isir u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom, jien Karla u din hija l-familja tal-iskola tiegħi. Għandi l-Miss-Sigrid u l-Miss-Lara u l-isħabi ta' klassi. Kollha għandinaw biex kien niftakru b'dini żgħira kbira. Qabel ma nibdew, nixtieq ringrazzja kbira lill Babbi li tani di ringrazzja li kun hawn illejla. Ġesu Babbi, grazzi għalliha kun jien u sħabi li se nirrakkontaw id-ġajja tiegħek illejla. Ejni biex ma nfixkelx ħalli l-istorja tiegħek tasal hawn sabiħa. La qed nitkellmu fuq is-sabiħ, nixtieq ringrazzja Sinjura President u kemm is-sabiħa, is-Suprek sabiħ ukoll u intom il-kol sbieħ la qegħdin hawn illejla. Issa ejja nibdew. Kien wasal iż-żmien li ħajtwieled Ġesu Alla mbagħad l-anġlu tiegħu Gabriel għand tfajla bl-isem ta' Marija. L-anġlu għalilha li Alla għadla lilha biex minna jitwieled Ġesu li bentalla Marija tħawdet miskina ma tistgħod aħbar bħal dik min jiflaħ. L-anġlu spjegala li Alla għadla lilha li ħajkun magħha. U għalkemm kważi ma fehmet xejn, imma għaltlu ikkun minni skont kemmtek toqgħod iżux. Aħna kemm ara superbi kollox le, dejjem le, la marrit le brissa. Intom tajdu xejn le, jien ngħid ħafna. Sorry Babbi, ejjew nibdew iva. Għal dak li nitolbuna nagħmlu u ngħiduha bil-qalb. Kien għandu lanqas twieled Ġesu meta Marija u Ġuseppi telqu mmorru Betlehem biex jinkitbu. Kienet triq twila ma kienx matriqu. U Marija u Ġuseppi sabuha diffiċli ħafna. Marija kien se jkollha lil Ġesu dalwaqt. Imma kellhom imorru bil-mexi u bi ftit affarijiet. Ma kellhomx u ma setawx jinġorru ħafna. Ġib lilna kemm ingergu kieku tajjeb niftakru li fostna hawn ukoll nies li ħallew kollox warahom u jista' jkun li għandhom bżonn l-għajnuna tagħna. Ejjew ngħinuhom. Waslu Betlehem, nies kull imkien. Ma kienx fejn toqgħod l-amra. Marija u Ġuseppi ħabtu l-bieb tal-lukanda, imma l-lukanda inqalhom m'għandi l-post. Lanqas iddunna b'Ġesu li kien ħajtwieled dalwaqt. Imma tgħid aħna konna ninaw bih il-President kienet tala żgur, nas kemm għandha qalba tajba dejjem tgħid l-ewwel hemm. U Supreka wkoll tafx. Kull min jħobb jgħin Ġesu kien jarfu jdaħħlu. Min jasleb bisu u nifsu le, Ġesu kien għalih barra. Fi qrib kien imqar, qar tal-annimali, il-bogħod bil-rjad tal-belt. Ġuseppi żgur għandha fl-ar kemm seta' b'setta twieled Ġesu fih u ekku li f'nofs tal-lejl twieled Ġesu l-anġli kantaw ġlella fil-ora ta' smawiet u l-paċi fl-art il-memmija tal-Ġa tajba. Kemm hu sew li kull fejn iġġiebu l-paċi kemm hi sabiħa l-paċi. Kemm kien sabiħ dak il-lejl ja lejl qatt rajt lejl ieħor sbaħ minnek żgur li le. Isbaħ lejl għax min qar f'qajjar twieled Salvatur tad-dinja, twieled dak li hu r-re tar-rejiet. Kienet ġirrajja fil-qrib
u l-għadliet bl-aħbar ta' diet Walid huma ferħu telqu jfittxu sabu hemm daqra ta' tarbija fil-bastura tal-annimali. Naf kemm jiggustaw daqra ta' tarbija li tħadulu bħala rigali. Ġesu witt l-kbar rigal, id-lejt ta' b'daħna marru ġenna. Għabel inżel minn hawn, birek diretturi tiegħi li tant iħobbuni, birek li nannietu tiegħi li tant iħobbuni, birek il-President Supreka li tant iħobbuk u narak fil-ubatu. Birek li l-għallima tiegħi li sħabi u dawn is-senjur li jedinaw. Tajjeb li kulħadd jara min se jferraħ f'dan il-miliet. Grazzi ta' l-ospanza. Viju s Bobby! Proset il-Karla Kutajjar flimkien maħbib tagħha li għamlunna din il-pageant. Inkantaw flimkien ninġabru insara. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. L-għonek nixtieq nerġgħu nagħtu ċabċipa lil daw it-tfal li tawna l-omelija tal-miliet u l-pageant sabiħ ħafna. Bravi, verament bravi. Natikom merħba l-koll, merħba lilek, Surpreka, nitolbuk twassal ix-xewqat sbieħ tagħna l-Eċċellenza tagħha l-President tar-Repubblika, insellem lill-awtoritajiet kollha tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni anke tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika, insellem lilkom eżis studenti. Inġbarna festa li ħafna drabi
ninsewa fil-kuntest tal-miliet, illum il-festa ta' San Nikola. Għaw xaħat mis-siġġiwi għaw jolli deħ, mela kolla qegħdin il-festa hemm xi ħadd tara hemmhekk mis-siġġiwi. Għaliex San Nikola huwa Santa Claus. Huwa dak l-isqof twajjeb u kuraġġuż li ddefenda ħafna l-itfal. U għalhekk illum huwa xieraq li rappreżentanza tal-istudenti tal-pajjiż fil-festa ta' San Nikola tifra fiċ-ċelebrazzjoni ta' dan l-istaġun sabiħ tal-avvent u l-miliet. Fil-bidu ta' din il-qoddis aħna, mod speċjali aħna l-kbar, imma anki intom tfal, nitolbu maħfra lil Ġesu tan-nuqqasijiet tagħna. Kif għallimna San George Preka lil mulej ngħidulu grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Miċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-ħnina tiegħek biex bit-talb tal-isqof San Nikola tħarisna minn kull tiġrib u tmexxina bla tfixkil lejn is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari Alla farraġ il-poplu tiegħu, qari miktib ta' profeta Iżajija. Farġu il-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kelmu lil qalb Ġerusalemm u għajdura li intemm jasar tagħha tħallset ħżunita, ħadet mingħand il-mulej darbtejn għad-nubietna kollha. Li ħenajjat ħejju triq għall-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna modija fix-xari, jintradam kull wiet u jitniżlu montanji u l-olliet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat, u tfittxi glorja tal-mulej u l-bnedmin jaraw il-koll f'daqqa, għax fom il-mulej jitkellem. U leħen qal għajjat, jien weġġibt x'ngħajjat, ejt, kull bniedem ħaxix u żbuħitu bħallu art ir-raba, jinxef il-ħaxix u jitbiddel il-wart. Bħal ħaxix il-poplu, il-ħaxix jinxef u l-wart jinbidel. Iżda l-kelma tal-mulej tibqa' dejjem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib bxara tajba lil Sijon. Olli neħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm. Ajja tla tibżax, ejt lill-ibliet ta' Ġuda hawnhu Alla tagħkom. Hawnhu Sidi l-mulej li ġejb qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' drieħu. Hawnhu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jira l-merħla tiegħu. Bid-drieħu jiġmaħħa u l-ħrief fih danu jerfaħħhom u n-naċ irredhom bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Irraddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Ngħidu flimkien Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ejdu fost il-ġnus il-mulej is-saltan u li jiġġudika l-popli bis-sewwa. Ngħidu flimkien Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. ħajjifirħu s-smawiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih, u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Ngħidu flimkien Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art.
U jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Ngħidu flimkien, Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. inqumu bil-wifqa l-Evanġelu. Jum il-mulej u fil-qrib u jiġi biex isalvana. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Għaj mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom x'jidrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-oljiet u jmur jfittex dik li tkun intilfitlu. U jekk jirnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ iktar biha milli bid-99 l-oħra illi ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom illi hu fis-smawiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Nixtieq nitlob ftit kooperazzjoni tat-teachers li qed jieħdu ħsieb it-tfal tas St. John Antique School li għamlulna l-pageant din is-sena. Nixtieq li jitilgħu hawnhekk qudiemna ir-rajja u n-naċ. Ir-rajja u n-naċ ukoll. Għodu hemmhekk hekk u tħarsu lejn. Mela għandna qed notsew jien għandna 3 rajja u 4 naġiet. Kif? Għandna rajja sik nitolbu għaliha. Mela ħanċabċpulhom l-ewwel neċċabċipa. Mela, l-ewwel jiena wkoll nawgura u sellimtilkom il-ġali l-Anġli, lill-Madonna, li San Giuseppe, il-Baqra u l-Ħmara. Imma jiena xtaqt il dawn ir-rajja u n-naċ jitilgħu biex aħna nifhmu x'qed jgħid Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Għax aħna fil-presepju infakru li l-ewwel tħabbira tal-miliet saret lir-rajja li kienu qed jieħdu ħsieb in-naċ tagħhom. L-ewwel nett ir-rajja dak iż-żmien ma tantx kienu meqjusa, kienu nies mhux biss fqar imma mwarbin. Kellhom fama naqra ħażina. Imma l-ewwel aħbar ingħatat lilhom. Kif qaltilna Karla, l-anġli qalu glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin aħna ngħidu tarida tajba.
maħbubin mill-mulej. Maħbubin mill-mulej. U dawn kienu l-ewwel nies mhux huma biss, anke l-merħliet tagħhom li rċivew din l-aħbar. Iridu jfakruna li l-mulej huwa r-raj tajjeb li joħroġ ifittex in-naġa il-mitlufa. Meta kiber Ġesu qabbel lilu nnifsu mar-raja. U l-inna għallinna intom il-merħla jitolbu biex ikun hemm raj wieħed u merħla waħda. Mela kollu huma rappreżentanti tagħna dawn, imma fl-istessin ifakruna f'Ġesu. Kemm ir-raja għax qal jiena r-raj it-tajjeb. U kemm in-naġ għax hu l-ħaruf ta' Alla. Dalwaqt ngħidilkom jien meta jkolli l-ostja konsagrata f'idejja dan hu l-ħaruf ta' Alla, xi tfisser? Għaliex hu ġie sagrifikat bħal ħaruf is-sagrifikat biex inneħħi id-dnubiet tad-dinja. San Ġwan il-Battista li tiegħu għandna l-istatwa sabiħ hemmhekk qiegħed jagħmel il-Ġesu lid-dixxipli tiegħu urihom il-Ġesu qalilhom dak hu l-ħaruf t'Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Illum fil-Vanġelu smajna l-Ġesu jitkellem fuq ir-raj it-tajjeb li joħroġ ifittex in-naġa l-mitlufa. Dawk il-bravi ħallihom fil-maqjel u jmur ifittex in-naġa l-mitlufa. U aħna tinfakru bniedem li 300 sena wara Ġesu kien raj tajjeb ukoll, San Nikola. Kien isqof f'dik li llum hija t-Turkija għalkemm huwa il-ġisem tiegħu mbagħad ġie trażlat wara ħafna snin Bari, għalhekk jgħidulu San Nikola ta' Bari wkoll, ma hu ma kienx isqof ta' Bari. Kien isqof fit-Turkija tal-lum. U kien bniedem li kien iħobb ħafna l-poplu tiegħu, ma kienx jiddejjaq jgħidilhom il-verità, u kien jiddefendi ħafna l-itfal u l-żgħażagħ. U għalhekk illum fl-Ewropa ta' fuq, mhux aħna fl-Ewropa ta' fuq, jagħmlu festa kbira għal Santa Claus. Dak li mbagħad sar Father Christmas. Zaqqu ħoxno. Imma fin-nord tal-Ewropa San Nikola ikollu kappa ħamra, mitra ħamra, u dak hu veru Santa Claus. Aħna rridu nifmu l-oriġini anke ta' dawn il-personaġġi, għax ħafna drabi inlibsuhom libsa li tnessina minn huma. Santa Claus huwa r-raj tajjeb li ħares lil ulied tal-mulej, li ħares liż-żgħażagħ u l-itfal. Aħna niċċelebraw illum il-fatt li bdejna din il-kampanja Milied Flimkien li hija preseduta mill-eċċellenza tagħha l-President tar-Repubblika u nitolbu li jkollna tassew miliet flimkien bħalma qaltilna Karla. Nitolbu biex fil-pajjiż tagħna ikun miliet sabiħ għal kulħadd, b'mod speċjali dawk li meta jħarsu lejn l-aħħar tax-xahar ikun baqalhom jew ftit flus jew xejn. X'm'għandhomx paga biżżejjed. U niftakru wkoll f'dawk li għandhom ħafna flus biex ikollhom il-ħila wkoll u l-ġenerożità kif jagħmlu naf żgur jiftakru f'min hu inqas iffortunat minnhom. Jiena nixtieq nirringrazzjakom ukoll eżi studenti tal-ġenerożità tagħkom f'kull appell ta' karità. U l-aħħar ħsieb tiegħu dan fil-presepju m'hemmx biss bnedmin, imma hemm il-baqra u l-ħmara, hemm in-naċ. Il-ħolqien kollu huwa rappreżentat fil-presepju. Hemm liben ta' Alla magħmul bniedem, hemm l-anġli tas-sema. Il-presepju huwa ġbija sabiħa tal-ħolqien kollu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nieħdu ħsieb xulxin
u nieħdu ħsieb ukoll il-ħolqien. Jiena naf li intom tħobbuhom ħafna l-annimali. Hemm bżonn ukoll inħobbu l-art welidna. Nitolbu biex ma ssirx kollha konkos u siment. Imma jibqa' l-neliqi, is-siġar, il-fjuri. U din hija talba li nixtieq li nagħmlu flimkien dan il-miliet ħalli min għandu bżonn is-sens isibu. Nawguralkom il-qalb miliet ħini u sena mimlija ris u barka. Nagħtuhom ċabċipa lir-Raja u lil issa morru f'postkom. San umu bil-wifqa, uħut minnkom se jagħmlu xi talb li aħna nresqu lil mulej illum mod speċjali bl-interċessjoni ta' San Nikola. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek ejjew tistieden lill-poplu tiegħek għal tiġdid sħiħ f'ħajtu kollha biex iħejji triq għal mulej Ġesu meta jiġi fostna fil-ġennet tal-miliet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li l-miġja ta' Ġesu tkun ta' farraġ u mistrieħ għal daw kollha li huma mġabbrin u mtaqlin mill-lent tad-dinja għax f'Ġesu żgur insibu l-mistrieħ ta' ruħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħenna l-ħutna mejtin u l-qaħħom fost tajja tal-anġli l-qaddisin mis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kunt wajjeb magħna u ħfrinna d-dubietna. Fejjaqna mill-mart kollu tagħna u ħlisna minn kull diġġib biex nħejju ruħna sewwa l-festi li ġejjin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għawi qalb daw kollha li jinsabu għajjenin għax imġarbin mill-hemm tad-dinja u għatihom li jgawdu l-faraġġ tal-miġja ta' bnek Ġesu fostna fil-ġranet tal-miliet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha u anke għal is-Sinjura Beatrice li kienet tieħossib ħafna din l-okkażjoni u qalu li għandha bżonn talb speċjali. Nitolbu għaliha wkoll. Issa ngħidu flimkien, slima u qaddisa lil mama ta' Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nitolbuk mulej il-qattalb tagħna bl-interċessjoni ta' Sitna Marija u ta' San Nikola u ta' tina d-don tal-erf bi Kristu Sidna. Amen.
Lejk int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax jitjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Lek Alla dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jan mulej dej is-sagrifiċċju għal-fliet u glorja ta' ismu, għal-fliet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox, għamel li l-offerta li miċ-ċokontana qegħdin nagħmlulek tkun toġbok tila quddiemek ġie San Nikola u ssaffina fil-ġisem u r-ruħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li intħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċi tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċi, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolji ta' smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għolji ta' smewiet. Addis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Addis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan
tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U meċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wattaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni imqazza, omma l-Mahija, mal-Aris tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Nikola u l-qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiek jassaltina l-awwal il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan huwa Ġesu.
danu li neħi n-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
full of love. Praise to the children and praise to his mother who bore us a Savior by grace from above. Ave Maria, Ave Maria, hear the soft lullaby the angel hosts sing. Ave Maria, Ave Maria, little mother of Jesus our King. Nitolbu. Aħna unatu ġieħ li San Nikola fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema insaħħatna mulej bitqarbina mqazza. Għamel jiġungawdu għal dejjem il-ġid li bil-grazzja tiegħek sa minn issa tajtna ħjiel tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Nuħu l-opportunità biex nerġa' fis-simna l-koll nawgura militħini lill-eċċellenza tagħha il-President tar-Repubblika u anke lilek, Mr. Preka, lill-awtoritajiet kollha tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni u tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika. Ma nixtieq ukoll li nirringrazzja ħafna lil St. John Antits Primary School tal-Gudja tal-li tellawna dan il-pageant tant sabiħ, mod speċjali wkoll lil Karla. Fej qiegħda Karla? Natuha ċabċipa kbira lil Karla, li tatna il-Karla Kutajja. U jiena nixtieq ukoll nirrangrazzja lill-orkestra tal-University Junior College Prosit, ċabċipa kbira lilhom ukoll. U anke lill-kor, qed nipprova nsib il-kor fej qiegħed imniżżel. Ġifieri St. John Antits damlu il-kor, ċabċipa wkoll lilkom, Prosit. Naf li issa rappreżentanti minn kull skola se jagħtu donation lil Mr. Preka li se jilqaħħa f'isem l-eċċellenza tagħha
il-President tar-Repubblika, diġa qegħdin fl-atmosfera tal-grotta ta' Betlem għax il-bejbi qed jibki illum, imma dan huwa wkoll l-ispirtu ħelu tal-biliet. Naf li tawkom għaqa tal-għasel qed tiġini ejra kbira għalikom, imma jekk joġobkom issa mbagħad nikluha barra, ta'? Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inkantaw flimkien Come Along With Me. Nistiednu issa lis-Sur Edgar Preka sabiex jagħtina kentejn ta' din l-okkażjoni. Ekku Tejana Kamilleri mill-Florjana Primary qed tagħti bukkett lis-Sur Edgar Preka. Bonġu għalikom. Il-President tal-bitti biex jimossal messaġġ tagħha biex skużat ruħha mħabba kellem bdil fil-programm statali li kellna u dolu sfortunatament ma setax tattendi. Musa ngħidulkom ħafna jien minix oratur biex nitkellem, però nixtieq nirringrazzjakom ħafna għadin kif spiċċajt iż-żjarar tiegħi fl-iskejjel, vera ħadd gost f'kull skola li mort. Il-welcome li tawni kienet eċċezzjonali. Qegħdin darġranet tal-miliet issa dalwaqt il-miliet tkun magħna u ħanajt xi fisser li għall-miliet. Qabel xejn kulħadd jgħid il-miliet għandu jkunu s-sena kollha u hekk. Però bħalma l-mulej twieled ġo maxtura fuq it-tibend ħajkonna wkoll narġaw miliet fejn tfal madwar id-dinja kollha ħajkunu qegħdin jitwildu jew ġo xi miżbla, jew fil-ħmiġ, jew barra fit-triq, ejjew naħsbu f'dawk. Mhumiex kulħadd ħajkun jista' jirċievi il-ferħ f'dan il-miliet. Min jaf intom tfal kemm ħadd attendu parties, kemm ħadd jirċievu regali, huwa tajjeb. Tieħdu gost żmien tek ta' ferħ, però kemm hu jisbaħ meta niftakru f'ħadd ieħor. Ħajkonna tfal Maltin sfortunatament li ħajkunu qegħdin l-Ingilterra, qegħdin jirċievu l-kura, jiġġieldu għal ħajjithom uħud minnhom kollhom bżonn operazzjoni serja. U dan kollu nistgħu nagħmluh grazzi għal ġenerożità kbira tal-Maltin. Dik kif tif flus li ttuna qed nippruvaw niġbru il-ftit mingħand il-ħafna
ħankun nistgħu ngħinu il dawn il-familji. L-ispejjeż huma kbar, però grazzi mulej il-poplu dejjem kien warajna, dejjem għenihom, ħeġġiġkom għall-istrina, tagħmlu xi telefonata, ħallu nkomplu nagħmlu ġid. L-istrina mhix tal-mara jew tiegħi il-Montague Community Chest Fund Foundation hija tagħna lkoll. U kif qal tajjeb l-Istof Mario Grek, il-Montague Community Chest Fund xebbaħa mal-Arka ta' Noè. Kulħadd f'xi żmien f'ħajtu jgħaddi miex mal-tempata, miex id-diluvju, u palma Noè daħal ġo l-arka biex jisken. Ekku kol qiegħda l-MCCF, għalhekk qiegħda biex meta jitfaċċa l-maltemp tiġu għandna u ngħinukom il-ħajja li nistgħu. Sfortunatament, anki kell esperjenza mort xi skejjel li kien hemm tfal laqas lanċ ma jkollhom magħhom għall-iskola da mhux qed ikunu nsew imma ġejjin minn familji fqar, batuti. Jekk inkunu nafu b'xi ħadd li ġie l-iskola minn l-lanċ bib tiegħi. Nixxerjaw il-lanċ tagħna miegħu. Kemm hu sabiħ nasbu f'ħadd ieħor, kemm hu sabiħ. U meta nagħmlu karità mhux nagħtu mużejjed tagħna, dawk għandna bżonnhom ukoll bħala Community Chest Fund biex ikomplu nagħmlu ġid. Però kemm hu sabiħ meta nidraw nagħmlu sagrifiċċju u niċċaħdu. Nasbu f'ħadd ieħor. Għalhekk nawguralkom miliet ħini, miliet fil-familja li tħobbu xulxin u nappella lill-ġenituri tagħna, il-ġenitur ta' tfal, insibu dejjem aktar ħina l-hom dan it-tfal naf li mhux faċli illum sfortunatament il-parents jaħdmu tnejn, però ma ninsawhomx it-tfal tagħna. Insibu l-ħin magħhom, intuhom għal għażla kif titin li konna magħhom intuhom tajjeb. Mhux kultant sfortunatament joħorġu jieklu mill-familja, anke da ġranet, forsi hemm il-kaprit żgħir li huwa tajjeb, però biex inżommuhom kwieti intuhom xi tablet biex jqogħdu jilagħbu u aħna kbar noqogħdu nilagħbu fuq il-Facebook. Nagħmlu x'affarijiet sbieħ, ejjew nibżgħu għall-valuri tagħna. Sfortunatament kultant il-valuri tagħna intuhom il-ġenb, però għandna valur li għadu b'saħħtu. Il-valur ta' solidarjetà li nasbu f'ħadd ieħor, ejjew nibżgħu għalih u nsaħħuh. Grazzi u nirringrazzjakom minn qalbi. Grazzi ħafna ta' dal-kentejn ta' sew sbieħ. U nistidnu issa lil Karla Kutajjar flimkien mal-ġenituri tagħha sabiex jieħdu ritratt tal-okkażjoni flimkien mas-Sur Preka. Nistiednu lir-rappreżentanti ta' kull skola biex jitellgħu id-donazzjonijiet tagħhom u jippreżentawhom lis-Sur Edgar Preka. Se tkunu mejjuna mill-Malta Girl Guides. And flutter beat the snow.